Wasalna għall-aħħar programm minn din is-sensiela ta' Malta Arti u beħsiebna nagħlqu bil-banda. Insomma, bil-rock u bil-jazz. Rock of Ages u musical li joħodna lura fi żminijiet meta il-mużika konna nisimgħuha minn fuq il-kassetts, il-mobiles kienu daqs ta' żarbuna u t-televisions kienu daqs ta' gwardarobba. Ir-rehearsals għal din il-musical ispirat mill-mużika rock ta' snin 80 għaddejjin ġmielhom. U aħna morna tajna daqqatajn. U la qegħdin insemmu l-mużika rock niftakru fil-klassiċi tar-rock bil-grupp Uriah Heep li se jkunu f'Malta fit-tmiem Lulju li forsi ta' min jgħid il-kliportis tagħhom fil-Lanzon u ta' dixxendenza Maltija. Is-26 edizzjoni tal-Jazz Festival qiegħda wara l-bieb. Din is-sena mhux biex se jkun qiegħed fl-Jesse Hill imma wkoll se jimla l-qalba tal-belt. Fost il-mużiċisti li se jieħdu sem din is-sena nistgħu nsemmu lil Omar Vital, Snarky Puppy u Dominic Gallia, isem itla sew max-xena lokali tal-jazz. Jiena l-iktar ħaġa li toġobni fil-jazz bħala ġeneru li biċċa mużika mhux dejjem tinstema l-istess. Tiddependi ħafna skont ma' min iddoq, skont il-burdata, l-improvvizzazzjoni kif toħroġlok dakinhar. L-improvvizzazzjoni meta tanalizza tiddependi ħafna mill-vokabularju li jkollu bħal meta taqra inti bil-vokabularju tal-kittieb u f'dan il-każ min-knowledge u mit-teknika kollox li jkollu l-performer. Nuħdu eżempju fuq kelma, għandek nice inti, għandek bżonn tuża 3 darbiet 4 u dejjem tuża nice. Flok darba tista' tuża beautiful, darba lovely, wonderful. U l-istess eżempju skali li jappartjenu ma' ċertu kord, ikun hemm skala waħda li tista' tuża, allura però mbagħad m'għandix taqsam mal-fantażija, ġifieri kif ħadd tibni s-solo. Imma kif inti jkollok il-vokabularju għandek iktar varjetà u x'hekk. Jiena nqes ruħi tal-old school, jiena tallimt il-maġġoranza tal-ftit li naf ma' missieri u għad nisallum jiena ħa nikteb fuq bil-lapes fuq il-karta, ġifieri mhux bil-kompjuter u hekk, ġifieri. Però nisma' ħafna ġifieri Brad Meldau fejn naf jien Bet Plus u mużika kontemporanja tal-lum Jean-Michel Pilk. Kollha jogħġbuni u anke mużika klassika moderna, naċċert bil-fors. Però importanti da bħal klassiku ma tistax inti tajt jiena nikteb modern. U mbagħad Bach qatt ma smajt bih inti, importanti li dak li tagħmel issaħħu b'naqra background. Jiena il-bażi tiegħi hija fil-bebop. Ġifieri il-bidu tal-jazz modern fej kompożituri bdew jesperimentaw iktar b'armonija moderna mill-iktar doqqu bludejt u hekk. Imbagħad minn hemm tifrex, jiena nħobb insib is-sors u nitlaq minn hemm, imbagħad taħlita nagħmilha jiena.
Inħobb ukoll il-post bop ta' 60s, eżempju Wayne Shorter, Joe Henderson. Dak huwa modern. U l-modern jibqa' modern, jista' jkun kontemporanju ma jkunx modern. U dak jibqa' modern, u bħal meta tajt eżempju Debussy. Huwa modern, la volja għandu 100 sena. Daqxej talent li itiwlek il-bambin, bil-forsi li tikollok, issa mbagħad tiżviluppaħ u xekk. Ġifieri dan nafu li anka Mozart kien hawn ġenju bħalu u ukoll kien jistudja, ġifieri ma tistax inti għax għandek naqra talent ma tistudjax. Issa inti saqsejtni jekk taf taħbad magħha matul ħajtek, eżempju, u toġbok u tajt ħan iddevja, eżempju, direzzjoni tiegħi fil-mużika u mmur għal-jazz. Għax għat insib li joġobni bħala ġeneru. Pero fl-arti titkun miftuħ ġifiri tisma ħafna mużika differenti, importanti u taċċetta ċertu ħsejjes u dissonanzi. Fil-mużika titkun open, tisma ħafna tipi ta' mużika differenti u taċċetta anka kultant anke ma toġbokx tissapporti ftit, ħallit tipprova tanalizza x'inhu jiġri mbagħad tibda toġbok aktar il-qudiem. U tassorbi dak li qed tisma'. Jiġifieri dekkum issa għandek bagalja, cultural baggage inti li ntqajt magħha f'ħajtek u taf f'xi punt jew ieħor ħad tiġi bżonna dik il-ħaġa, mhux ħadd tuża l-ħin kollu, ma taf taħbad magħha u tkun taf x'inhi ċertu teknika. Min ikun statiku de ħares ġifieri direzzjoni waħda dak mbagħad m'għandux ċans ikun idoq il-jazz. Jazz Malti għalija ma jeżistix jiena. Jazz li huwa magħmul mill-mużiċisti Maltin iva, ma mhux Malti. Tista' tħallat xi elementi eżempju folkloristiċi fejn naf jien taqbad xi tema u tagħmel l-arranġament. Però mbagħad dak tidħol iktar world music ngħidlu jiena. Jiena isu mis-sittinijiet il-jazz waqaf beda l-fusion u fusion ismu mija u taħlita. Kien hawn movimenti bħal ta' Wynton Marsalis eżempju li jerġa' għajjem tipo Dixieland ta' New Orleans u dawna l-istili antiki li huwa importanti dak għalija huwa l-jazz, jiena swing, il-bebop. Ma tistax tgħidlu Malti għax aħna l-influenza tagħna minn barra nġibuhom. Issa min-naħa ta' mużiċisti żgħar ġodda għaw ħafna li joġbuni bħal Alan Portelli bil-bass, Manuel Pulis bil-drums, u Luke Briffa, ovvjament Joseph il-Bibi, mallum Joseph inqisu mal-Stability. Insomma, u ħafna ħaninsa xi ħadd, imma dawk li jiġuni f'moħħi jippromettu ħafna. Idu li jekk nibda nsemmi lista, ma neqaf qattix. Però issa lejt li kelli fil-Fatħa ndoqqu dis-sena Jazz Festival flimkien. Ħabib li nammiraħ minn kont żgħir, Clark Tracy. Għana għamil 35 sena doq ma' missieru Stan Tracy li huwa l-Godfather of British Jazz. U f'35 sena karriera daq ma' ħafna nies kbar. U stidinni u f'Settembru l-għadda biex indoq miegħu l-Ingilterra. F'Marzu għamilna album kompożizzjonijiet tiegħi u waħda minnhom ta' missieri ta' San Migalja. U issa kelli ċans nistidnu lura u jekk jiena ħandoq miegħu, jiġifieri
għalija esperjenza nibqa' nożda l-ħajti kollha. Kif għaxin ukoll studjajt ma' missieru fl-80s ġo l-Ingilterra. Allura dejjem ammirajthom del-familja. Li jiddispjaċini jena li kifet naħseb issa ma konċ naħseb 20 sena ilu, kif għamilna l-Sammy Murgo ftit xhur ilu għamilna ilu tribute u wieħed mill-ftit li fadal mill-pionieri tal-ġazz li għadhom idoqqu. Kont norganizza u niġbor set ta' recordings minn nies bħal fejna fien Oscar Lucas, Liz Piteri, Tony Ajus, Frank il-Bibi, Val Valent, hemm ħafna tibqa' Dis-sena ħan ippreżenta proġett oriġinali, għandu qosiltit mill-album il-ġdid li għamilna, jismu Giosetta. U mużiċisti ħankuma fost l-aqwa talent Ingliż fil-jazz, Clark Tracy, Mark Lewandowski, Martin Shaw u Brandon Allen. She came to me one morning, one lonely Sunday morning, her long hair flowing in the midwinter wind. And I know not how she found me, for in darkness I was walking, and destruction lay around me, from a fight I could not win. Jekk hawn xi ħaġa li kolli nammetti li ma tantx nifhem fiha, jew kellha ma nifhem xejn, huwa ir-rock. U għandi wieħed mill-esperti għall-inqas pajjiżna lillu Bondi biex nitkellmu fuq proġett li għandu il-bidu tiegħu le fih dan il-Kunsill Malti għall-Art ukoll. Iva, l-Kunsill Malti għall-Art interessat ħafna li jibda joħloq għall-ewwel darba f'tal-pajjiż attivitajiet li il-bażi tagħhom hija fil-ġenru tar-rock. Din hija l-ewwel inizjattiva li se jkollna dan is-sajf ħanġibu Malta l-grupp leġġendarju ta' rock klassiku Uriah Heep. Leġġendarju rock klassiku, mela. Nassumi li l-udjenza li tippruvaw tixbdu m'għandix tkun biss dawk l-affazzjonados tar-rock biss imma oħrajn bħali li ma nifhimx le. Le, assolutament, il-mużika rock hija llum għadha popolari. Daqs kemm kienet popolari minn rock and roll twilet fil-1956. Illum b'xi mod jew Tafu b'xi mod le naħseb. Twilet fil-1956, gburi li twilet fil-1956, għax dikinhar twilet Elvis Presley ħareġ l-ewwel diska li hija ikkonsidrata bħala il-bidu ta' rock and roll li mbagħad evolva fil-rock. Ġifieri din il-band però hija ġejja mill-perjodu ta' rock klassiku 1964 sa 1974 għalkemm għadhom jitturjaw jimlew arenas madwar l-Ewropa madwar id-dinja il-Uriah Heep, però dak il-perjodu 64 to 74 ġara xi ħaġa fid-dinja fuq iż-żewġ naħat tal-Atlantiku u kien hemm kreattività enormi fid-dinja tar-rock. Mill-Beatles sa Rolling Stones, Bob Dylan, Eagles, Uriah Heep, Led Zeppelin, Black Sabbath, tisel qasej. Those of us who don't know war shouldn't try
Mela mill-ftit li qed nifhem dawn huma verament grupp ta' ċertu fama internazzjonali u ta' ċertu stoffa. Jekk qed nitkellmu fuq Uriah Heep, le? Għandi l-impressjoni però meta naslu biex inġibu dat tip ta' gruppi, dejjem qisu ikun għadda żmien tagħhom kemm huma validi illum meta qed nitkellmu fuq grupp bħal Uriah Heep. Għadhom validi fis-sens li l-mużika tagħhom għadha popolari. Huma stess għadhom joħorġu id-diski, ovvjament il-popolarità tagħhom ma tkunx għolja daqskemm ta' gruppi li ħerġin illum minn hawn id-dinja din il-ħaġa. Però il-mużika tal-Uriah Heep hija mużika tqila, però fl-istess ħin melodika ħafna. U għalhekk tappella għall-udjenzi iktar wiesa milli jistgħu jappellaw il-bands tal-lum. Għaliex dak il-perjodu 64 ta' 74 tkun xi tkun it-tip ta' rock li qed nitkellmu dwaru, tqil kemm ikun tqil ir-rock, il-melodija kienet il-qalba ta' kollox. Meta qed tispjega li xiġifieri xi tfisser biha bitqil meta qed tgħid ir-rock tqil. Għax di dam mhux qed tara jinna fil-Benewtonja, da qed tara mużika heavy bil-kitarri huma preżenti, il-mużika hija qawwija, id-drums qegħdin preżenti b'mod massiġġ, jiġifieri di mhux mużika hekk speċi, mhux chill di. Mhux lounge. Mhux lounge, le. Il-lokal ta' dan il-kunċert huwa wieħed uniku li naħseb anke huma bħala grupp probabilità qatt ma daqqew f'dan it-tip ta' lokal lex id-doq fix-xatt tal-belt hija xi ħaġa unika. Le jiena dejjem ngħid li dak il-lokal huwa postcard. Jisek id-doq ġo postcard partikolari. Not sure which way to go. I'm looking for connections, a friendly face to say, yeah. You gotta give it 1 minute, 1 hour, 1 more day. Interessanti wkoll dwar dal-grupp hija li l-keyboardist Malti jismu Philip Lanzon li missier huwa Malti. U allura ħajkonna wkoll konnessjoni Maltija. Għandu ġifieri konnessjoni hemmhekk. Xi ħaġa unika wkoll għal dan il-grupp Uriah Heep hija li kont qed tgħidli qabel mhux għax nifhem sewwa ġifieri biex qed niffanfra, jaqdu l-mużika klassika mar-rock qed nifhem sew? Ekku, kien hemm ġanr ta' mużika fil-bidu tas-sebgħinijiet, żviluppat anke sal-lum li tieħu ispirazzjoni mill-mużika klassika, però mbagħad iżewwiġha mal-metafori tar-rock u l-prodott fil-każ tal-Uriah Heep u f'każ ta' gruppi oħrajn huwa eċċellenti. Allura, ħanassistu għal-lejla li tkun melodika, ħatkun tqila kif spjegajt qabel, f'xenarju jien naħseb huwa pittoresk. Minn il-port il-kbir, ħana ma napprezzawx għax naraw regolarment. Il-frażi li użajtlek qabel li talis fil-port il-kbir huwa postcard, mhix frażi tiegħi imma kien frażi ta' Chick Corea. Kien jgħat fil-Jazz Festival għaw Malta, Marta Tajlajdo għal It's like playing in a postcard. U naħseb kellu raġun. Finalment, għal min jixtieq jattendi dan il-kunċert x'irid jagħmel u d-dati. Ma jrid jagħmel xejn li jikklikkja fuq il-kompjuter għax illum it-tickets tixtrihom minn fuq l-internet, fuq tickets online, isibu Uriah Heep. Il-ġurnata hi? Id-29 ta' Lulju li jkun il-ġimgħa. Jiġifieri L-għadda nista' ma naħmux. Absolutely. Grazzi Lu, taf li ħajjartni, naħseb nara kemmek. Grazzi. One day I will come to him, drunk in a violent way, the kind of a man that he'll understand.
Rock of Ages huwa musical li sar l-ewwel darba fi 2007, miktub minn Ethan Pop u Chris D'Arencio, huwa basically bbażat ovvjament fuq mużika rock minn tal-era tal-80s, mużika cool, rock tal-era tal-80s, u jitratta ħafna affarijiet, imma dwar il-ħolma taż-żgħażagħ speċjalment kif tista' ssir u kif tiġi ċċallenġjata imma b'mod ukoll komikali ovvjament, huwa teatru, so huwa magħmul iktar b'mod entertaining, ovvjament. L-istorja ovvjament qiegħda fuq żewġ żgħażagħ, ħafna drabi tintaqa' b'kombinazzjoni, qiegħda hemm ukoll, li jgħaddu minn ħafna affarijiet tru l-mużika biex jisom jaslu fiċin dik l-aspirazzjoni li għandhom. Ovvjament jintaqgħu ma' ħafna nies differenti, ma' nies mużikali, nies li għandhom gruppi rock, nies li għandhom bar, jiġru ħafna affarijiet in between li huma ovvjament huma x-show kollu biex fl-aħħar iwassal x'imkien fejn tiġri u ma tiġrix min jaf. L-istorja wara Rock of Ages kif inkitbet u lejxiex kienu qed iħarsu daw it-tnejn min-nies meta kitbu l-show, kienet l-idea li tieħu show bħal Mamma Mia, dak it-tip ta' element, imma with a big touch of rock fih, li tkun xi ħaġa aktar b'saħħitha. U fl-opinjoni tiegħi tilħaq iktar ġenri ta' nies. Songs bħal Bon Jovi, Dead or Alive, Journey, bands bħal Journey ġifieri. Kollha għandhom dak il-cult effect fuq il-mużika rock u kulħadd jafhom jew kważi kulħadd u ovvjament dak il-ħin songs huma relatable ħafna, ġifieri n-nies ma nimmaġinax li ħajqogħdu bil-qiegħda fih show. Fil-fatt ħafna drabi waqt show hija easy li tara relationship bej dak li qed jagħmel ix-show u dak li qed hemm biex jieħu pjaċir bix-show. U hija importanti fl-aħjar shows li huma l-aktar shows li nsemmu, dawk ix-shows li inqom tajjat u kantajt u tal-affarijiet. Jiġifieri jien nemmen li from song one fih da minn esperjenza li għandi jien li qabel ma kienx ħafna fuq u ġifieri għalija kienet sorpriża wkoll. From song one ħanaraw in-nies huma bil-wieqfa, żgur, guaranteed, definitely. Dak il-ħajt li jkun hemm bejniethom it has to be broken down, żgur. Waħda mill-affarijiet li jagħmel ix-show faċli biex issegwih u tieħu pjaċir tarah huwa l-karattru ta' Chris Dingley li huwa Lonnie fil-play. Huwa karattru li se jkun qed imexxi l-udjenza ma' x'inhu jiġri mhux biss billi jaraw billi jagħti il-background info wkoll minn fejn ġejjin during the play. Dirett lejn in-nies, ġifieri definitely se jkun hemm attenzjoni lejn dal-karattru biex imexxi l-andament ta' ċertu xeni. Apparti dik, fil-play per se, aħna l-karattri, għan nista' tkellem fuq tiegħi, li huwa ovvjament leader ta' band, hemm partit fejn qed ninvolvi n-nies jien, fejn jekk ħanejt l-everybody on stage biex jaqgħu ikanta miegħi, everybody means not just on stage, everybody huwa t-teatru kollu, jekk jista' jkun anke tad-dawl. ħaġa oħra li hija sinonima ovvjament ma' show u ma' l-80s, fl-opinjoni tiegħi, li x-show ovvjament inti jekk inti għext l-80s, se tkun l-ewwel wieħed li ħadqum bil-ħost tiġu ħadd tmexxi l-probli dak li ma jafx. Imma is-sabiħa tagħha li anke minn kif se l-affarijiet ovvjament juruk mill-ewwel, illi anke iż-żgħar li ovvjament il-flamboyance tal-karattri, il-kulur, dak ix-show, nies li jafu li huma aħna ħafna artisti fih dan, seġġelhom jieħdu interess. Anke jekk ma jafux ċertu songs, why not? Mhux kulħadd ħajkun jaf kollox, imma imbagħad is-sabiħ tagħha li tiġri anke f'kunċerti ovvjament imma importanti ħafna fl-opinjoni tiegħi li t-teatru jiġi crowd waħda. Min kien fl-80s, min ma kienx fl-80s, join up and sing. Let's sing. Have a good night. May I take the money on with this city? We're in this city of rock and roll. L-atmosfera minn mindu tidħol ġo teatru, ġifieri kif tħalt, se tkun bażata fuq il-feel veru li huwa feel Amerikan, feel rock, feel bar tal-live,
barmen għaddejjin gas down, you know, nies bil-kostumi ta' dak iż-żmien. Creating dak l-effett l-importanti li ħatkun throughout mhux just ix-show, imma anka wara qabel il-fil tagħha se jkun kollu bbażat fuq li mmorru lura f'dak iż-żmien basically. Show kollu se jkun ovvjament ibbażat fuq is-sitwazzjoni kollha live. Għal kull darba li se jsir ix-show se tkun performance live. Ġifieri naħseb hija policy ta' ħafna mill-atturi u ħafna mill-cast li hemm u anke l-produzzjoni. Turning down, you say, well, I gotta see you. Something you said, no. Il-produzzjoni ta' Rock of Ages lokali hija wkoll l-etwal produzzjoni teatrikali li qatt kien hawnhekk li se tibda minn 29 ta' Ġunju u tibqa' għaddejja anki sa' Wissu u forsi anke wara. Il-tim kreattiv wara Rock of Ages qed jinvolvi nies fih li huma pjuttost magħrufin ġo Malta bħal Renzo Spiteri, fuq wara percussionist u drummer li kellu ħafna affarijiet ta' suċċess Malta, Roger Terrazona fuq kant u Suva Sallo fuq sfejn, Marka Burden li qed jgħinna fil-artistic direction, id-direttur u l-producer tax-show ovvjament Wesley Allowell, u anke il-cast li jinvolvi nies bħali ovvjament minn xena lokali tal-bands, Airport Impressions, Kert Kalleja li nafuh kollha ovvjament mill-Eurovision u anke affarijiet oħra li jagħmel wara, Terry Mammo Ċafaj, Attrici, Chris Dingley, Colin Fitz, basic ħafna smijiet li kulħadd jaf. Wasted away, all the greens, when faces are so cold, I try all night to get back home. Jiena personalment bħala wieħed mill-atturi f'dan ix-show, waħda mill-iktar affarijiet li qiegħed looking forward għaliha hi l-way ta' kif dan ix-show jieħdok lura fi żmien tal-80s, żmien l-iktar sempliċi mill-lum, m'hemmx Facebook, m'hemmx internet, m'hemmx ħafna mobiles f'idej, probabbli kull mobile kien fih daqs żarbuna, ġifieri diffiċli biex iġġorru. Żmien fej kostumi kollox qed isir biex aħna immorru lura u n-nies immorru lura dak iż-żmien tal-80s biex tirrekrea dik il-ħaġa. U dik waħda mill-affarijiet li jiena qiegħed looking forward ħafna. I'm sure li n-nies nimmaġina dik hija l-iktar ħaġa l-importanti wkoll li timmersjhom fl-affarijiet li qed jaraw. Jiġifieri naħseb ukoll jien naħseb narah darba u nitħajjar nerġa' narah darba wara x-show. Żgur. We ain't gonna take it. We're not gonna take it anymore. We're not gonna take it. No, we ain't gonna take it. We're not gonna take it anymore. Just keep trying. Thank you.